Bernard Grech qed jibqa' jinsisti fuq messaġġ ċar u b'saħħtu. Filwaqt li ħadd ieħor qed jiżra l-firda, il-Partit Nazzjonalista huwa iffukat li jaħdem għalik fuq il-kwistjonijiet li jolqtu lin-nies. Dan il-messaġġ ta' Bernard Grech kien rifless ukoll waqt il-konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-bajja ta' San George f'San Ġiljan u li kienet indirizzata mid-Deputat Nazzjonalista Rebecca Borch u mill-kandidat tal-Parlament Ewropew Peter Agius. Jum wara li din il-bajja u l-bajja tal-Balluta kellha tingħalaq minħabba li l-baħar spiċċa kontaminat minħabba ir-rimi ta' drenaġġ fil-baħar. Rebecca Borch fakret kif il-fuq minn 9 bajjiet ingħalqu fis-sajf li għadda minħabba kontaminazzjoni ta' drenaġġ. Bil-Prim Ministru Robert Abela dejjem jisħaq li qed jinvestiga mingħajr ma joffri soluzzjonijiet meħtieġa. Rebecca Borch qalet li s-sistema ta' drenaġġ bħas sistema ta' distribuzzjoni tad-dawl mhux tlaħaq mal-popolazzjoni ta' Malta u l-Gvern Laburista reġa' falla milli joffri soluzzjonijiet konkreti. Jista' jkun hemm l-istess problema fid-drenaġġ bħalma hemm fis-sistema tal-elettriku insaqsi jiena. Li l-Prim Ministru imma ngħidlu ħaġa waħda, ngħidlu tirrovinalniex is-sajf. Huwa kien qalilna li hu jrid igawdi s-sajf. Anki aħna rridu ngawdu s-sajf tagħna mal-familja u jkollok kemm ikollok flus il-ftit ħin mal-familja qatt ma tirreplacjah. Dak huwa l-iktar ħaġa importanti għalina l-Maltin u anki t-turisti fl-aħħar mill-aħħar. Min-naħa tiegħu il-kandidat nazzjonalista tal-Parlament Ewropew Peter Agius fakkar li meta Malta saret membru tal-Unjoni Ewropea tħallna bil-ħsieb li nilħu l-ogħla standards ambjentali f'pajjiżna. Iżda fi kliemu l-gvern attwali spiċċa tefa l-standards letteralment fiż-żibel. Peter Agius irrefera l-kawża li għaddejja fil-Qorti tal-Ġustizzja Ewropea fejn il-Gvern Malti qed jgħid lill-Kummissjoni Ewropea li l-problema ta' drenaġġ ta' Malta se ddum sal-2027 biex tiġi solvuta. U dan sabiex il-Gvern ikollu ċans jaljina ruħu mill-liġijiet tal-Unjoni Ewropea dwar il-kwalità tal-ilma. Il-kandidat nazzjonalista fakkar kif bħalissa Malta qed taffaċċja proċeduri legali fil-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja għar-rimi ta' drenaġġ mhux trattat fil-baħar, speċjalment fil-Melliħa u fix-Xajra. U hemm ir-riskju li Malta taffaċċja miljuni ta' euro f'multi minħabba l-inkompetenza u n-nuqqas ta' viżjoni tal-Gvern. Fit-8 ta' Ġunju għandna elezzjoni Ewropea u tal-Kunsilli. Hawnhekk ittaraw sħabi kandidati tal-Kunsill. Ejjew nagħtu sinjal ċar li għandna bżonn nollu l-istandards f'Malta. Nollu l-istandards tal-politika billi nagħmlu politika aktar nadifa u fuq kollox billi jkollna pajjiż aktar nadif f'kull sens anke billi nieħdu ħsieb il-baħar tagħna. Desiree Grech, Net News.